Ġimniedi FitMep, proġett li promuovi s-saħħa fiżika fl-iskejjel Maltin u Awċin. Permezz ta' dan il-proġett li anke joħroġ mill-Istrateġija Nazzjonali għall-Edukazzjoni, l-istudenti fl-iskejjel sekondarji se jkunu qed iżommu ruħhom aktar fiżikament attivi permezz ta' numru ta' attivitajiet u sessjonijiet. Dan propju tħabbar mill-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima waqt żjara fl-iskola sekondarja tal-Imrieħel Kulleġġ Santa Teresa u fil-preżenza ta' numru ta' studenti u anke edukaturi. One News tkellem mal-koordinatur tal-proġett il-professur Andrew Teċelis mill-Università ta' Malta li spjega wieħed jistenna minn FitMep. 12 l-allima ġew trejnjati minn professur Taljan u huma lesti biex jibdew jagħmlu dawn l-eżerċizzi, 6 eżerċizzi differenti illi monitorjaw kriterja differenti fejn jidħol fitness kardiovaskolari, fitness ta' muskoli, fitness ta' body composition biex bekk l-istudenti tagħna ikunu jistgħu jibdew jaħdmu biex jagħmlu miljorament tal-fitness tagħhom, tas-saħħa tagħhom, tal-physical literacy tagħhom u jkunu iktar studenti b'saħħithom. Il-Ministru Grima tenna kif permezz tal-proġett il-Gvern qed juri li l-istudenti u saħħithom huwa fiċ-ċentru tal-politika tiegħu. Qegħdin nagħtu l-għodda lill-istudenti għalissa permezz ta' proġett pilota ġewwa 6 skejjel madwar il-pajjiż imma mis-sena akademika li ġejja madwar Malta u għawdex kollha l-iskejjel kollha madwar Malta u għawdex kollha l-iskejjel sekondarji ħajkollhom aċċess għal din l-għodda li permezz tagħha tfal ikunu jistgħu jieħdu kejl ta' dik li hija il-fitness tagħhom.